Skont il-Ministru tal-Arti u l-Kultura li persuna f'kariga għolja f'pajjiżna tajjar li l-grupp żgħażagħ li qed jipprotestaw hija libertà tal-espressjoni. Il-Ministru José Herrera l-ewwel prova jiżgiċċa milli jwieġeb billi qal li ma kienx raq x'kien kiteb Jason Micallef għax kien bil-lif. Nibda billi ngħid li ma qarax il-kummenti tiegħu, il-bieraħ kienet il-ġurnata off tiegħi. Iżda l-Ministru xorta spiċċa jipprova jiddefendi l-Chairperson tal-Valletta Cultural Agency li għadu wkoll Chairperson tal-Media Laburista. Naturalment, kulħadd għandu l-istil tiegħu, jien għandi l-istil tiegħi, ħadd għandu l-istil tiegħu. Ħana pajjiż fejn għandek freedom of expression. Fl-istess nifs il-Ministru wera li ma rridx jispiċċa jkollu jġorru ir-responsabilità għall-kliem ta' Jason Micallef u farfar għal kollox minn fuqu. Mhux jagħtem jien biex nirrispondi nieħu responsabilità xejn ħadd ieħor. Il-Ministru tant kien skomdu jikkundanna kliem Micallef li mhux l-ewwel darba li uża tajjir fil-konfront ta' min idejqu illi spiċċa ħarab lem. Ġifieri ma tħoss li għandek tikkundanna dan it-tip ta' lingwaġġ. Jason Micallef l-aħħar sigħat uża l-midja soċjali tiegħu biex jattakka lil żgħażagħ li l-unika ħaġa li jagħmlu kienet li marru quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u aħlu immaġni ta' ċek ta' 200,000 euro pagabbli lill-Partit Laburista b'firma ta' Jorgen Fenek. Iż-żgħażagħ mill-ferra tal-Partit Nazzjonalista Team Start kienu qed ifakru kif kumpanija li kienet tuża l-istess indirizz tal-Partit Laburista faslet abbozz ta' ftehim ta' konsulenza li kellu jwassal biex tirċievi sa 200,000 euro mingħand is-sit ta' 17 Black Jorgen Fenek. F'dak li seta kien attentat biex jaħbi il-finanzjament ta' Fenek lill-Partit Laburista. Fenek jinsab akkużat b'kompliċità fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, li wkoll kemm il-darba kienet vittma tal-istess Jason Micallef anke wara mewta.